L-erba' filgħaxija ra tmiem tal-attivitajiet marbuta mal-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea fi Brussell. Dan b'kunċert mill-isbaħ mis-soprano Maltija Miriam Gawċi u l-pjanist il-Professur Michael Laws. Fil-ftuħ tal-kunċert il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Carmelo Abela fakkar il-kisbiet ta' dawn is-sitt xhur ta' presidenza li kienet suċċess minkejja li ġiet f'mument ta' instabilità fix-xena politika internazzjonali. Iżda Malta mexxiet il-Kunsill Ewropew baqal kbir. Il-kalendarju kulturali fi Brussell ta' dawn is-sitt xhur kien immexxi mill-Ambaxxatur Malti għall-Belġju Rejat Zoppardi. Zoppardi qal li dawn kienu 6 xhur fejn pajjiżna wara bl-aqwa modi u fuq l-aqwa pjattaformi x'għandu x'joffri mill-lat kulturali lil kull min iżuru. Fil-fatt bejn Jannar u Ġunju, il-perjodu fejn Malta kellha it-tmum tal-Kunsill Ewropew, kien hemm 30 attività kulturali fi Brussell li varjaw minn wirjiet artistiċi bħalma kienet Malta Land of Sea f'Bozar, kunċerti u laqgħat mad-diplomatiċi bbażati fil-kapitali Belġjana. Kollox bilan li jippromovi lil pajjiżna bl-aqwa mod.